Il-Children's Allowance ser ikun qed jasal għand il-familji nhar is-Sibt illi ġej sabiex il-familji jkollhom il-flus f'idejhom qabel ma tibda s-sena skolastika. Fis-snin li għaddew il-Children's Allowance kien jasal għand il-familji fil-bidu ta' Ottubru, iżda din is-sena ser jasal għand il-familji meta huma verament ikollhom bżonnhom. Ħatkun qedtejn fl-ippjanar u l-immaniġjar propju f'dan il-mument ta' peace straordinarju mħabba l-iskejjel tagħna. U allura wkoll nkunu qegħdin nindirizzaw issue ta' esklużjoni soċjali. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Mary Louise Colleiro Preca ħabbret li l-bidla fi żmien ta' meta jingħata iċ-Children's Allowance saret wara li l-Gvern sema x'kellhom xi jgħidu il-familji. Kienu diversi l-familji li waslu s-suġġerimenti tagħhom dwar il-weġa li jħossu meta ma jkollhomx biżżejjed flus għal uliedhom meta jasal il-bidu ta' sena skolastika ġdida. Wara li sema dawn is-suġġerimenti, il-Prim Ministru ħa azzjoni b'mod immedjat biex għall-ewwel darba Children's Allowance ser jingħata 3 ġimgħat qabel ma kien jingħata fis-snin preċedenti. Dan fi żmien fejn familji fil-bżonn nibatu biex jixtru ċertu bżonnijiet lil uliedhom minħabba spejjeż ta' uniformijiet u stationery fost oħrajn. Kien hemm drabi kif jgħidulna l-istess familji anke f'konsultazzjonijiet pubbliċi li nagħmlu fejn jintbagħtu t-tfal għal ġimgħat saħ mingħajr uniformi u anke għal ġimgħat saħ mingħajr l-stationery. Bekk allura meta qegħdin ngħaddu l-pagament qabel aħna qed nagħtu l-flus mill-ewwel fidejn il-ġenituri biex ikunu jistgħu jassistu jissapportjaw l-itfal tagħhom propju fil-ħin. Ser ikunu madwar 40,000 familja li jibbenefikaw minn din l-inizjattiva. Inizjattiva li taqbes is-7.5 miljun euro li tkopri fiha wkoll familji bit-tfal li jieħdu allowance ta' diżabilità u fostering. Intant il-Ministru Colleiro Preca ħabbret ukoll qed tiġi kkunsidrata miżura simili fi żmien il-miliet.